Il-pazjenti li jużaw is-servizz tas-saħħa mentali żgur li mhumiex priorità għal dan il-gvern u l-konferma jekk qatt kien hemm bżonna ġiet waqt konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ il-Viċi Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern biex jinawgura sala suppost rinnovata. Hekk kif waslet fil-post il-medja preżenti tieħdu f'sala St. John Antide li saftet ilu kienet tospita lil qatt ta' anzjani, sala li mbniet madwar 12 jew 13 sen ilu u fil-fatt kif wieħed seta' jinnota sew din is-sala li mbniet pjuttost reċentement baqgħet kif kienet għajr alla għażeba. Il-Ministru tas-Saħħa f'diskors li għamel tul din il-konferenza qal li jeħtieġ jinħoloq ambjent aktar dinjituż kemm għall-pazjenti kif ukoll għall-ħaddiema ta' dan l-isptar. Kliem li l-Ministru seraq testwalment mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista ta' 6 snin u nofs ilu. Inna 6 snin u nofs nistennew dawn il-wedjiet jitwet u 6 snin u nofs naħseb illi kien biżejjed. Ilu fuq pjanta 5 snin ix-xogħol għaddej, llum inti stess qiegħda ġo sala renovata. L-inbinit 12 sen ilu mhux din kienet il-problema, mhux din kienet il-problema, Ministru. Ħu paċenzja, jekk ma trix tisma' Jiena nixtieq nisma' risposta għall-mistoqsija. Nirringrazzjak. So you said that there are no patients Tul il-konferenza Net News taqsal il-Ministru meta se jiġu solvuti l-problemi veri ta' dan l-isptar, jiġifieri il-ħafna kmamar fis-swali bis-soqfa marbuta bil-ġakkijiet u l-problema tal-iffullar li issa tant eskalat li qatt ta' pazjenti vulnerabbli saħansitra spiċċaw qed jorqdu fuq saqqijiet mal-art. Iżda l-Ministru mhux tal-li naqas milli wieġeb tal-li lanqas ma ċaħat li hemm pazjenti mal-art jew li jirreferi għal ħafna kmamar bis-soqfa kundannati u meta sapruħu daru mal-ħajt telaqlem. Net News jinsab informat ukoll li mhux talli dawn ix-xogħlijiet fuq is-soqfa għadhom lanqas biss bdew tal-il-problema infirxet tant li anke l-kurituri prinċipali issa qed iżommu fuq il-ġakkijiet. Din ġiet ikkonfermata mill-fatt stramp li l-midja ma ddaħlitx l-isptar mill-bib ċentrali u minflok kulħadd bela mixja taħt xemx tikwi tant li l-Ministru stess beda jistaqsi lill-assistenta tiegħu għalfejn kellna nieħdu dil-mixja bl-assistenta tlaqlaq u ma tirrispondix. Persuni mitħla tal-isptar saħansitra qalu li l-binja għadha ma ġietx iċċekkjata kollha strutturalment li jfisser li anke l-partijiet fejn m'hemmx ġakkijiet hemm dubji serji dwar is-sigurtà tagħhom. Bħalissa madwar 3/4 tas-swali f'Monte Carmeli għandhom soqfa kundannati u huma marbuta bil-ġakkijiet. Naturalment, il-medja ma nataċ iċ-ċans iżżur dawn il-partijiet tal-isptar u baqgħet ukoll bla tweġibiet dwar meta se jiġu riżolti l-problemi kbar li jeżistu f'Monte Carmeli. Sadan it-tant, il-pazjenti li qegħdin hemm għall-kura jibqgħu jissapportu dawn il-kundizzjonijiet miżeri li żgur ma jgħinux għall-kura tagħhom.